105. Kicks Boutique Gym, Level 2 Daniel's Mall Hamrun. Kicks Boutique Gym. Do good things. Id-dem u prezzjuż. Aħjar ta' tieħ donazzjoni lil bank ta' dem milli xxerdu fi-triq. Ħajtek, ibżalija, suq bil-galbu u meta tista' għati d-dem. Easter shopping f'Daniel's Mall. Akkwista lura sa' €50 vouchers għal kull €100 tonfoq fix-xahar ta' April ġewwa Daniel's Mall. Daniel's Mall. It's all about you. Għal kull tip ta' greeting cards u balloon decorations post wieħed. Wanna Party. Issibuh fi ground floor Daniel's Mall Hamrun. Memorji 80. Ir-rakkont tal-mużika ta' C80 fuq Radio 105. Kull nar ta' sibt mis-6 sa' 8 ta' filgħaxija. Kunu miegħi Manuel Kirkop fejn flimkien inġeddu l-memorji. Memorji mużikali ta' snin 80. Madeline, your favorite name for fashion and home, Level 2, Daniel's Mall, Hamrun. L-offerti għaxar ta' April għand Interspar Supermarket. Ariel Color ta' 22 ħasla. Issa €4.95. Din l-offerta flimkien maktar offerti sibuhom għand Interspar Supermarket f'Daniel's Mall Hamrun. U Spar, Marsa Xlok, slima ta' xbiex u guġibba. Direct Vision. Daniel's Mall in Hamrun. Full English breakfast, pizza, burgers, salads u għazla kbira ta' ristoċerija. Cafe Verniano, f'Daniel's Mall, Hamrun. The Galaxy of Hits, Radio 105. Radio 105. Komplementa l-lejla tajba l-ħin is-7 minuti u kif għamilna issa dawn l-axħar sentej kull tmim ix-xar, kull Monday tmim ix-xar, niltaqgħu biex intellaw dan il-programm id-Dinja Hamrun, programm ta' supporters Hamruniżi, id-dedikat lejn is-supporters Hamruniżi. Bra qabel xejn, grazzi nibda lil Manuel u lil Steve li bħal dejjem fil-premises ta' Galaxy Radio jipprovdunna dan l-ispazju biex inkunu nistgħu intellaw dan il-programm. Programm li issa l-isqinu kollejn it-tmim tiegħu fadlinna dan u ieħor ovvjament tal-tmim l-istaġun. Il-bira ħarġajna ritornajna għal-rep, meta għal-bira ħerbna l-gżira bl-iskor ta' 2-2, pożizzjoni tagħna issa qiegħda t-tielet post punt imdaqs bir-Kirkara, allura naturalment issa l-sprint ikompli għaddej fadinna żewġ logħbiet blok tal-waħda riċenti tkun kontra l-Furjana nhar is-sibt rigward din il-partita ħanitkellmu wkoll mal-mistednin tagħna għandna l-Viċi President Gejtu Battista nistgħu nsejħulu hekk l-anzjan tal-Hamrun u bħala ġurnalist hekk korreġini ġittini darba li attendejt magħna għandna lill-ġurnalist tan-net lil Rowan Camilleri. Rowan ħanibda bik kif għamilt mal-ġurnalisti kollha l-ewwel ħsibijiet tiegħek fuq il-kampjonat s'issa. Sija tal-Hamrun u sija ġenerali. L-ewwel ħaġa nsellem lilek u nsellem l-semmija kollha ta' dan il-programm. L-istaġun s'issa fl-opinjoni tiegħi l-istaġun globalment naħseb li fl-ewwel post hemm l-iktar tim, l-aħjar tim li kien hemm fl-opinjoni tiegħi, Hibernians, kien hemm konsistenza, ħlief għal xi perjodu li kien hemm xi drojiet, il-bqija dejjem urew u dejjem kienu konvinċenti. Floriana wkoll kellhom il-momenti tagħhom. Ovvjament, Hamrun Spartans, Champions dejjem, l-objettiv ta' Champions dejjem ikun li jkunu se jiċċallenġjaw għall-kampjonat minħabba diversi fatturi il-kampjonat żelaq minn idejhom. Jekk nitkellmu fuq il-Hamrun, naħseb li issa unut li toqgħod ħares lura, fadal żewġ logħbiet.
L-objettiv ovvjament minn rep tal-kampjonat, l-objettiv niżel għal kwalifikazzjoni fl-Ewropa. Naħseb illi jekk il-prestazzjonijiet tal-żewġ logħbiet li fadal ikunu bħal ma kienu kontra Gżira United, naħseb illi għandhom kollhom posthom fil-kampjonat. Naħa t'isfel, ovvjament Valletta huwa diżappunt, huwa staġun li mhux is-soltu li naraw il-Valletta f'dik il-pożizzjoni. Kemm tejjeb li ngħidu li jinsabu fis-semifinali ta' trofi. Jinsabu fis-semifinali ta' trofi, eżatt nitkellem fuq il-kampjonat. Disappunt kbir ovvjament il-għaliex huwa tim ta' storja kbira għal Sliema Wanderers li ġew relegati. U ġlieda, fadal ġlieda għal min jaqa' it-tieni tim li jaqa'. Ġifieri Samosta għalkemm huwa l-iktar tim li għad f'pożizzjoni b'saħħitha, Samosta fl-aħħar żewġ logħbiet jistgħu jiġu relegati. Tejjeb li ngħidulhom ħal-Balzan keċċew dal-aħħar sigħat keċċew Pawlu Zammit. Pawlu Zammit mhux dal-aħħar sigħat ġiet konfermata dal-aħħar sigħat għaliex ma kienx fuq il-bank ta' sostitu, ma kienx qed fuq id-dakka. Ma kienx qed imexxi t-tim u ġifieri kienet diġà lesta. All in all, naħseb li kien kampjonat interessanti minn żewġ naħat. Però żgur Rowan minn naħa ġurnalistika naf li jgħidu għak li fini għandek xi naqas soft spot għat-tim bħal Mandin, però ovvjament imbagħad aħna għandna parti oħra xiridu nitkellmu. Però kien ħarsu lejn dan l-istaġun Rowan minn l-aspett ta' ġurnalistiku ma nistax ngħidu li kien xi staġun sodisfaċenti ħamru. Kif għatlek qabel u kif għat anka meta ġejt l-ewwel darba u jekk diġà kien hemm riżultati żewġ telfiet u diġà kien der li ħajkun l-ewwel programm kon ġejt sew. L-ewwel programm. Ovvjament l-objettiv ta' tim li jerbaħ il-kampjonat. L-objettiv fl-istaġun ta' wara jkun li jerġa' jerbaħ il-kampjonat. Anzi mhux jerbaħ il-kampjonat biss, kemm jista' jkun jerbaħ l-onuri li jkunu available fl-istaġun. Huwa disappuntanti żguru u nafu li l-iskwadra saħħet għalkemm kien hemm it-tluq ta' Gullajmir, imma l-investiment sar xorta anka dan is-sajf u l-kampjonat ġi kif ġie, ġifieri huwa disappuntanti żgur. Għalhekk għedlek issa il-Ħamrun u nut li tħarsu lura, l-objettiv huwa li jidħlu fil-kampjonat fil-kwalifikazzjoni għall-Ewropa. U naħseb nerġa' ngħid li jekk il-prestazzjonijiet tal-għaw żewġ logħbiet ikunu bħalma kienu ma' Gżira United naħseb illi m'għandhomx ifallu. Gate, inti ovvjament ma nistax nitkellem miegħek minn aspett ġurnalistiku, però ħan nitkellem miegħek bħala administration. L-istaġun tal-Ħamrun fadlilna ġiex logħbiet, nistgħu ngħidu l-kważi mitmum għalkemm hu ġiex logħbiet importanti ħafna. Nistgħu ngħidu ġiex logħbiet li ħallu l-fingerprint fuq dan l-istaġun, però nitkellmu fuq l-istaġun in ġenerali, Gate. L-opinjoni tiegħek. L-ewwel ħaġa nirringrazzjakom tal-istedina il-Galaxy ġifieri Radio għax dejjem sibnihom, anke meta ma kienux radio, però dejjem sibnihom warajna. Lilek inti wieħed minna biex ngħidu hekk. Dal-istaġun, l-istaġun naħseb l-ewwel irridu nibdew. Fejn ħallejna, meta ħallejna s-sena l-oħra ġi kif ġie ħadna lik, bildjajna t-tim u da. Però veru, kif qal tajjeb Rowan ukoll, ġifieri naħseb li l-isforzi saru xorta tal-President speċjalment u il-klan tiegħu biex ngħidlek ma' Sur Bonnici u l-kumitat fejn seta' ġifieri iffollowja l-administration. Għalina speċjalment kumitat, il-President u l-kumitat huwa ftit diżappuntanti għax meta rajna ċertu lob bħalma narġaw ġifieri kif għattu tajjeb l-aħħar partita li għamilna l-bieraħ, il-tim hemm qiegħed, jiena ngħid it-tim hemm qiegħed. Meta tikkonsidra il-tim li fildjajna f'din logħba ta' kontra Gżira u meta tqis li kellek anka dawk li nsejħulu plejers regolari barra u anka dawk li kienu bħabba sospensjonijiet u anka li kien hemm fuq il-bank, naħseb li hemm irid wieħed jara jagħmel eżami tajjeb, le maħniex ħepi. U maħniex ħepi ġifieri ħabba l-fatt li nħossu li l-isforz kollu li sar kellna nieħdu iktar prestazzjoni matul is-season. Għax kull darba li konna ġien għal dik il-logħba li se twassalna xi ħaġa, sfortunatament dik il-logħba kultant dan huwa xi ħaġa
antika ħamruniza. Ejja ma naqbdux dak l-argument. Imma l-verità. Biex hija telenovela ta' xi 30 sena. Eżatt, ġifieri dan. Però jiena naħseb li kemm il-President speċjalment u l-Kumitat kollu u anka ħafna nies u supporters li jiena tafu ġifieri li s-supporters huma l-qalbi ħafna għax għamilta tur żmien u anka meta konna mhux daqshekk tajbin minn kull ingwangolu, in-nies u s-supporters sal-ħamru dejjem sibnihom warajna u dejjem baqgħu kemm jitilgħu il-ground u kemm jissapportjaw lill-kumitat u lit-tim. U jiena naħseb li il-players għandhom li daż-żewġ lobiet niġbru li għall-inqas immorru fejn jixirqilna. Maħniex ngħidu nafu li ġifieri t-timijiet li qegħdin qabilna kellhom performances tajbin u bekk qegħdin hemm, però jiena nemmen li jekk daw jilagħbu dik il-grinta u jiena nemmen ħafna biha fil-futbol, il-grinta hija importanti ħafna, bħala support daw ma jistgħux jgħidu li ma kellhomx għax naħseb il-veru is-supporters kienu organizzati tajjeb ħafna u veru kienu 12 plejer u jixirqilhom is-supporters ukoll barra li jixarqilna wkoll li aħna nispiċċaw fejn jixirqilna bis-serjetà li nikkompetu fl-Ewropa. Fattur, Rowan, noqgħod attent kif nispjega ħadi, però fattur li jimlini daqsxejn bil-kuraġġ illi dawn il-ġiex finals li fadlinna jistgħu nkunu pożittivi għall-klabb hija il-fatt li ħanilagħbu ma' żewġ timijiet ta' ċertu portata. Għax xi ħaġa li nnutajt tal-istaġun il-klabb it-tim meta labna ma' timijiet li jiċċallenġjaw, it-tim dejjem lab logħba tajba, dejjem konna aħjar mill-opponent fi ground biex dejjem irbaħna, però almenu dejjem konna up għal-today tal-logħba. Meta ġejna ma' timijiet sfortunatament li fuq il-karta mhumiex tal-livell tagħna l-ebda disrispett lejn timijiet oħrajn, lejn il-Gudja, l-erba' lajna mal-Gżira, l-ġiex logħbiet kważi tlieta ma' l-Balzan. Dejjem it-tim bata. Misteru ma nafx taqbad issejjaħlu, però huwa fatt li dan l-istaġun jekk telimina t-timijiet iż-żgħar ma' t-timijiet ikbar il-ħamlu kienu ta' challenging ħafna. Jista' jkun ħafna fatturi, wieħed minnhom huwa li meta inti għandek tim ta' ċertu kwalità u players ta' ċertu kwalità bħalma għandhom il-Ħamrun. Jista' jkun li meta tinżel ma' timijiet li huma ta' tanqas livell tista' sejħilhom hekk minnek, ma jtux ċans tilgħab il-logħba. Jinsu jiddefendu, case in point, Gudja United, ġifieri mingħajr ma naqqas il-mertu anka tal-coach li għandhom coach bravo ħabib tiegħi tgħin mikallef. Dawn huwa wieħed mit-timijiet li jiddefendi ħafna. U rebbulna darbtej. Eżatt, għax imbagħad jiġri, tiddefendi ma tistax tiskurja, jaqbdu kontratak u taqla l-go. Konta tinsegwi l-Hibs kontrihom il-Gudja, sakemm skurjaw il-Hibs, batew ħafna sakemm skurjaw l-ewwel go. Dawn mbagħad kif tiskurjaw l-go awtomatikament tiftaħhom daqsxejn. Jiġifieri dak jista' jkun fattur li meta inti mbagħad tilgħab ma' timijiet li jinżlu biex jilagħbu l-logħba li jkunu iżjed miftuħin. Tim bħalma huwa l-Ħamrun li għandu ċertu players tekniċi, isib aktar faċli biex isib l-ispazji. Naħseb dik hija waħda mill-fatturi li taffetwa li ma' timijiet żgħar il-Ħamrun fl-ewwel punti. Xi ħaġa oħra li nnotajt kultant meta niġu minn fuq u kien hemm diversi partiti li konna minn fuq qisu it-tim nixtieq it-ngħid irrisponduni, rajt it-tim qisu mhux jibża imma il-pressure tibda tiżdied, l-eċitament jibda jiżdied, u għandna players bl-esperjenza li mhux suppost. Huma dawn huma kollha players ta' ċertu esperjenza uħud minnhom fin-nazzjonal. Però toqgħod telenka kien hemm 5 jew 6 partiti illi konna minn fuq u riżultat gejt ma sammejniex. U dawk huma punti illi ngħidulhom hekk armejnihom jew kellha tlifnihom. U naħseb huma wkoll ir-raġun illi qed nitkellmu mistaġix logħbiet biex qed nilbħuhom insifru. Jidilli li fl-ewwel żewġ logħbiet it-tnejn li huma. Eżatt, aħna konna minn fuq mal-belt tlifna tuwan. Kenna ġifi kif attinti bej Suġġett li niġi korrett.
l-ewwel logħba mal-belt wieħed xejn minn fuq Anke tlifna ma' Birkir 2-1, Ridley. ma' Birkir Karatti l-logħba wieħed xejn u tlifna 2-1, ma' Gżira wieħed xejn tlifna 4-1, ma' Ħalbalzan wieħed xejn fl-extra time ġabunna dro ħadnilhom bil-penalties, ma' l-Hibs wieħed xejn minn fuq fi trophy tlifna 2-1, dawn huma kollha partit u kien hemm partiti oħrajn illi anke pereżempju mal-belt li rbaħna wieħed xejn fl-aħħar ftit minuti it-tim qisu mhux tfixkel imma beda jibża li seta' jfalli il-punti u naħseb illi dawn huma dinja xi ħaġa trasmessa anke fuq il-pressure fit-tieni parti ħajkonna lil Juan Corbalán u nixtieq nitkellem daqsxejn fuq din il-biċċa xogħol gejtax. Fil-fatt jekk tara Tkun minn fuq normalment ma tinti tim tajjeb kif aħna ħadd ma jiddum da veru maħniex qegħdin l-ewwel, però min qiegħed l-ewwel u t-tieni jaf lil ħamun Għax veru taraw ċertu supporters jikbu ċertu affarijiet fuq fedda, però jiktbuhom għax jafu lil ħamrun huwa tim u kompetittiv ħafna, però meta tara dawn l-affarijiet. Veru qed jiġu. Fil-fatt, eżatt, fil-fatt tiġi bidel tajtajb inti sal-birax stess jena, kif għamilna l-ewwel go, l-sħabi li kelli madwar jgħattom nispera nżommuha. Għax jekk toqgħod tara daw iċ-ċirkostanzi kif ġraw, meta ġraw, dejjem kien dik id-daqxejta biża dik il-ftit għaw marking li ma kienx qiegħed daqshekk hemmhekk, jiġi l-ballun fil-penalty area bub u jispiċċa dak il-plejer li għamlilna l-go. Dawk huma affarijiet li ġraw u jista' jkun ġifieri. Partiti minnhom mhux biex ninterrompik niftakar erba' id-differenza fil-ħin bejn l-iskurjajna u qlajna gol ta' dro kienet minima ħafna. Ħafna. U da bekkat lek l-bira ġifieri kif għamilna l-gottu nisperaw li l-lum nżommu ġifieri għax ġraw ġifieri issa riċenti ġifieri. U jiena ngħid li aħna l-plejers tagħna nafu u ġifieri jien ngħid li l-pressjoni fuqhom għax dana tilab mal-ħamrun pressjoni. Ġifieri dan għandek in-nies tiġġustifika lin-nies li qegħdin hemmhekk ilhom season seħ jitilgħu biex tqajdli biex ma telgħux, jiġifieri jekk kien hemm xenarju li tiġbed lis-sajt tal-ħamrun kienet żgur l-aħjar waħda li kellna din is-sena kemm l-attendenza, kemm kif jintrama l-ground, kemm veru ġifieri l-banda wkoll kif titlgħu u nitilgħu ġifieri armati u naħseb li narġa' ngħid kemm l-amministrazzjoni u kemm is-support ħamrunis jixraqlu li meta tara dal-ponti kollha kif intilfu hija minimal fejn stajt qiegħed. Jiena ma ngħidx fejn stajt kont ħaniġi tielet, jiena lejja biċ-ċertu ponti li tlifna stajna qegħdin nilagħbu kemm għat-tieni post u li kieku għadna la xi attenti anke niċċallenġjaw għalik. Jiġifieri dawn huma fatti li ħadd ma jista' jmerihom u naħseb kemm il-ġurnalisti kitbu fuqhom għax dili jgħidu l kellhom raġun il-ġurnalisti, meta jgħidlek isma' dan l-ħamrun, dan huwa l-istess tim, dan huwa ġifieri meta ma jistax ikun li inti mill-logħba l-oħra dvarja dak il-lob kollu. Però nirringrazzjaw l-Alla, arġajna qegħdin hemm iċ-ċans qatt ma tlifniha aħna u nispera li fejn xirqilna nkunu. U għasanti dubju minn da. Kuj kolli nagħti titlu ħamrun inkonsistenti? Rowan. Tista' tgħid inkonsistenti żgur. Kien hemm ħafna run tajba u mbagħad jiġu żewġ telfiet pereżempju jew żewġ drojiet. Jiġifieri inkonsistenza kien hemm żgur, imma biex inżid xi ħaġa mal-li beda jgħid Gejtu. Naħseb li il-fatt li kien hemm logħbiet li kif għadt int ħamrun kienu minn fuq u tilfuhom, dak jista' jkun li huwa fattur psikoloġiku. Jiġifieri l-aħħar seba' logħbiet minn duħa again ma rridx innaqqas mill-mertu tax-xogħol li għamel Mark Buttigieg, minn duħa il-tim Branco apparti fit-trofi kontra Hibernians. Din ma ġratx li ħamrun fil-kampjonat kienu minn fuq u tilfu, I stand to be corrected, ma jgħidilix daw is-seba' logħbiet. Jiġifieri jista' jkun li Branco għaraf din il-problema u ħadem Juan jista' jgħidlek aħjar fuq dan il-fattur. Ħadem aktar fuqha u jidher li r-riżultati jidhru. Jidhru kif qed tajt inti, eżatt, però
ma nistgħux nippuntaw subajna lejħat, però matul l-istaġun dawn huma fatti li saru u minħabba dawn it-tip ta' partiti li tlifna meta konna minn fuq, illum maħniex forsi fil-pożizzjoni fejn jixirqinna jew fejn konna qegħdin naħsbu fil-bidu tal-istaġun. Li semmejtlek jiena huwa jista' jkun imma gejt il-players bil-qudin saqsu kollox il-ħwan, naqsu ndejqu, però jista' jkun il-players kellhom xi daqsxejn responsabilta' żejda fuq spallithom, aħna s-supporters ibdel ewwel wieħed minni wara dal-mike qabbennihom ċertu responsabilta' illi forsi il-players meta jiġihom mument naqaq bħalma jiġi l-kulħadd. Bir-rispett kollu naqbis miegħek. Le qed insaqs. Le, jiena ma naqbis miegħek. Lew ħaġa dawn huma ma naqbis miegħek li fi-sportiv. Dawn huma players tajjeb li jafu għal xi ġew u bħalma fil-bidu veru. Is-siġġu jew il-logħba mal-ħamrun hija differenti milli qiegħed ma' tim ieħor, mhux ħana xi speċjali, għax għandhom in-nies warajhom, għandhom dak kollu li għandhom bżonn qiegħed jiġi provdut lilhom u dawn huma meta tara li għandek 5-6 nazzjonali. Jiġifieri ninkludu lil Gullajmer ukoll, jiġifieri ma naħsibx li di għandha tkun. Veru, forsi ġiviri jista' jkun hemm xi ftit responsabilità, però kif ngħidu, għalhekk qiegħed għall-ġob, that is what you paid for. Is-sinti qiegħed maħalla. Ma l-gert tal-ħamrun daqshekk il-gejt. Ismani, il-gert tal-ħamrun jiena meta kont fi żmieni, fi żmieni, illum għadni fi żmieni ġifieri, però anke meta kont inkellem il-players qabel ma joħorġu mid-dressing room, meta konna nkellmuhom wara partita li ma tkunx daqshekk tajba, konna nitfaw, ġifiri fuqa, di konna insostnu fuqa, dal-gert tal-ħamrun, da trid tgħix bih, dana li jiflaħ titturih fil-lob. U m'hemmx affarijiet li jistgħu jiġu ġustifikati li inti meta tkun fi players, dana kieku qed toħroġ xi erba' titfal li għadhom miners li nisperaw li mandu mhux għax għandna 2-3 minnhom jiġifieri kollha jista' il-quddiemek kollha jrid jagħmluha u qed naraw għax qed jibdew joħorġu parti fil-partita, però jiena dik għalija, sorry, mal-tim li għandna mhijiex, skuża, jiena għalija ngħid li daw għandhom dak kollu li hemm bżonn, għandhom naħseb illum kemm Mark Buttigieg u nafu x'għamel għax anke tagħna lik magħhom jiġifieri, u anke Branko naħseb tnej minn nies li mill-aħjar li għaw Malta. Allura jien nistenna li għal da żewġ lobijiet iridu daw iġorru l-gert tal-ħamrun, jagħtu n-nies dak li ħaqhom u lill-kumitatu speċjalment lill-President bħalma dejjem ngħidu ġifieri bniedem li da qiegħed magħhom, da beda magħhom, da li hemm bżonn qed jagħmlu kollu, jisma' l-kulħadd, mela allura issa jridu jqumu għall-okkażjoni u naslu fejn għandna naslu. Il-partita mal-Furjana għejt bħala administration għansaqsilek, hija nhar il-sibt fl-4 ta' wara nofsinhar. Hemm il-ħibs ma' Birkirkara ħad intlab il-ħadd wara nofsinhar. Qed naraq xejn stramba kif bissejlabu fl-istess ħin. Ħanajdlek ġifieri aħna stennejna sal-bira, ġisakki sar-riżultat tajjeb. Issa aħna il-kumitat dak li kellu jagħmel għamlu. Ġifieri aħna nħossu li di għandha tkun partita. Ġifieri anke intob bħala kumitat rajtu wara xejn stramba. Le, għamil dolodu sar ix-xogħol li kellu jsir. Ġifieri stan serraħ il-supporters li dak. U da xogħol li għandu jsiru li għamiltu li għamilna ġifieri tlabna li tkun tilab il-fair play u nilagħbu fl-istess ħin u jiġi li jrid. Però l-kumitat il-bieraħ kif konna għaw żewġ sħabi ġifieri waqt il-partita fl-aħħar meta konna bir-riżultat ngħid xejn, ma l-ewwel id-deċiżjoni ttieħdet u dolodu sar dak li kellu jsir biex il-fair play jiġi attwat u dak li hemm bżonn isir. Ma nafx hekk tiġi xi ħaġa fuq Rondi. Le, sa fejna fiena jisten to be corrected ukoll illi l-MFA jieħdu daw id-deċiżjonijiet għall-aħħar partita, però tagħmel sens illi meta għandek żewġ timijiet li qed jiġildu biex jidħlu fl-Ewropa u għandhom l-istess punti, speċjalment. Naħseb illi tagħmel sens kienet illi jilagħbu fl-istess ħin. So ovvjament kien ikun hemm eċċezzjoni. Nistennew naraw deċiżjoni
ta' l-MFA. 506-16136, insawx il-numru tal-SMS, dak kollha li jixtiequ jibgħatu xi SMS b'xi domanda jew anki jivvotaw għal plejer tax-xahar jistgħu jagħmlu dan fuq dan il-numru. Dal-aħħar innotajna jiena u Andre li nsellimlu qiegħda li daw l-SMS bil-votazzjoni tal-plejer tax-xahar naqsu ħafna. U jiena nippretendi li bħala supporter nirbħu nitilfu xorta jkun hemm dak il-plejer illi fl-opinjoni tagħna ikun qed jawlab l-aħjar. Allura ovvjament ejja ma naqtawx qalbna u nibqgħu għaddejjin bħala supporters li aħna dawn il-tip ta' voti biex naraw ħalli naslu għall-konklużjoni wkoll min nistgħu jirbaħa il-plejer tas-sena. Għalhekk tinsewx 506-16136 fadlinna għandkom il-logħba tal-Gżira tal-Bira u fadlinna 2 oħra ejja nibatu il-messaġġi bil-plejer li jintom taħsbu li kien l-aħjar f'dik il-ġurnata. Gejtu Roma, sanna biex nispiċċaw, ma nafx għandek xi ħaġa biex. Jiena fl-aħħar kullum kien dejjem spiċċajt l-appell tiegħi. Il-Ħamrun huwa s-season kollu, il-Ħamrun huwa tul iż-żmien li jenna nikkompetu fl-imkien. Issa n-nies jiddispjaċini ngħid nirringrazzjahom minn qalbi lis-supporters Ħamruniżi, però naħseb li jekk mi għal xej l-amministrazzjoni mexxija mis-Sur Portelli flimkien ma' Sur Bonnici li żgur jagħmel ħafna xogħol fil-klabb tal-Ħamrun jixraqlu li kull partita taż-żewġ partiti inżiduhom in-nies. Is-Sur Portelli l-ewwel ma qal meta ġejjaw jien ġejtaw għan-nies. U ġejtaw għax naf li n-nies Ħamruniżi jiferħu u jiġu bin-numru minn tagħhom. Ejja ma ngħidux għax tlifna jew abdrow whatever da, li ngħidu li ma mhux le. Il-klabb baqalu taż-żewġ partiti huma żewġ partiti kruċjali u ngħidu l-plejers min jaf il-plejers u min ikellem il-plejers intuhom is-support kollu, il-ħin kollu 90 minuta u jien konvent li bl-amministrazzjoni li hemm taħt is-Sur Portelli u il-plejers li jidher li sa jkunu hemm għall-altezza tagħhom il-klabb tal-Ħamrun kalla jrid dak li ma minnix is-sena li għaddiet firna nsifru din is-sena u perswas li konna ħafna supporters li jiġu magħna wkoll. Ejja nħarsu li jittazza mhux nofsa vojta ma nofsa mimlija u jiena attendejt, forsi Rowan attenda aktar minni ma jien attendejt rajt partiti fejn ma konniex involuti aħna. U naħseb li meta toħroġ l-istatistika tal-MFA tal-addeddet Sarowin, jien naħseb is-supporter tal-Ħamru żgur ħajkun l-aktar supporter illi attenda il-ground biex jara it-tim favorit tiegħu. Jiġifieri mbagħad aħna hemm il-limitazzjonijiet tagħna. Jekk ma jimpurtax inżid li aħna inna season sħiħ. L-uniku klabb bdew forsi ħadd ieħor magħna, però aħna konsistenti sal-lum u obviously sa nibqgħu daż-żewġ logħbiet ukoll. Klabb li baqa kull ġimma imur, iġib il-biljetti u n-nistana jistru l-biljetti minn għanna u bqajna konsistenti. U meta mmur għal-biljetti ma' sħabi, jajdunna il-Ħamrun ma' nix najdu, għax kieku ma' kienu xuma il-numri, forse naqsu xorta, pero n-numru kienu jaqsu ħafna iktar li kieku il-Ħamrun morganizzax da s-support. Biex najdu proset il-support, għax meta tara l-tendenza tal-bira kontra Gżira. Wara eliminazzjoni mit-trofi telfa mal-Gudja, jiġifieri tajna kważi mill-ġlida tat-tieni post u anke mit-trofi u xorta reġa' kien hemm tendenza passabla ħafna l-bira, allura ovvjament żgur illi il-proset mur lejn is-supporters tas-support li jagħtu lit-tim. Rowan ma nafx hekk tagħlaq għandek xi ħaġa x'tagħlaq. Ringrazzjakom tal-istedina u ovvjament nawgura il-Ħamrun Spartans li daw l-aħħar żewġ logħbiet jikkwalifikaw għall-Ewropa. Mela Rowan hemmhekk Rowan Camilleri mill-Net u l-Viċi President wieħed mill-anzjani tal-klabb Sur Gejtu Da Battista li kienu parti fl-ewwel parti tal-programm kienu mistednin issa imorru għat-tieni parti li ħajkonna lil-head tal-unit tal-klabb lil Bernard Paċ, naturalment ħanitkellmu wkoll amministrattiv mhux ħażin miegħu u ħajkonna lil Juan Corbolan
player regolari l-lum fit-tim tal-ħammu fejma Korbolan ħanitkellmu ukoll fuq ħafna affarijiet li naraw egrawn. Grazzi guys tal-qajtu l-istedina tagħna, grazzi li l-ekwa mhux l-ewwel darba ħwan inti. Nasib jew darba. Bernard, semma gejt għax sar il-ħin ma nafx tafx, però kif qed inbijaw biljetti bejgħatu ju? Ifimni qed ikun hemm ovvjament numri differenti, ovvjament jiddependi mir-riżultati tal-lob preċedenti, però qed ikollna dejjem numri tajbin. Jiġifieri fil-fatt l-MFA il-feedback tagħhom huwa pożittiv ħafna u fil-fatt kif jaf anke gejtu li għadu kif kien hawn. Dejjem jgħidulna kemm nixtiequ li klabs kollha jgħidu tip ta' inizjattivi illi jimbijaw il-tickets minnaħat tal-klab, għax ovvjament meta jkun hemm drive mill-klab stess, ovvjament ikun hemm ċans illi jitilgħu iktar nies jaraw il-lob tal-Premier. Ovvjament l-MFA huwa fl-interess tagħhom ukoll li jkun hemm min-nies il-ground. Imma din l-inizjattiva li bdejnija dal-istaġun u kif qalgejtu ma fallejniex logħba kull partita kien hemm it-tickets min-naħa tagħna jinbijaw u nista' anke nikkonferma li se tibqa' mill-istaġun li ġej ukoll din l-inizjattiva. Morna tajb. U tajb ukoll li ngħidu illi meta jkun dak li jkun qed jixtri t-ticket minn għandna ikun hemm parti żgħira wkoll donazzjoni għall-klabb u allura ovvjament dak huwa objective ieħor li jkun hemm fundraising. Xaħġa ħaret il-saqsik għax naf li inti flimkien ma' Marcel, ma' l-President, għandkom xtaqsmu wkoll f'dak li huwa sales tal-sponsors. X'in il-feedback tal-sponsor issa li wasalna fit-tmiem tal-kampjonat? Hemm feedback tajba jerġgħu jiġu għas-sena d-dieħla? Fil-fatt bħalissa ħanajdu ikun perjodu ħansejjaħlu hekk daqsxejn sensittiv għaliex tikkonċentra fuq il-kampjonat illi qegħdin fih, ovvjament bit-tama il-koll ġvinatu s-support għana biex il-Hamrun Spartans għall-istaġun leġen kun għet nipparteċipaw fil-kompetizzjonijiet Ewropew. Pero ovvjament nkunu kol ġabdejna naħsbu għall-istaġun li ġej, għall-istaġun 2023, illi fostom waħda mill-pilastri u l-għanin hija il-commercial partners. Il-commercial partners huma kif qed tista' immaġina pilastru ewlieni fil-klabb tagħna u allura ġabdejna iva naħdmu biex jew nikkonfermaw partners li diġà qegħdin magħna jew saħansitra inġibu oħrajn ġodda. Ovvjament il-proġett Hamrun Spartans għaliex aħna għandna ħafna inizjattivi għaddejjin u anke ġejjin oħrajn. Il-commercial partners qed jemmnu fina iva l-feedback baqa' pożittiv. Ovvjament importanti il-kemm jista' jkun it-team dejjem jibqa' jipperformja b'mod tajb għaliex ovvjament xi ftit jew wisq ir-riżultati dejjem jaffettwaw, però iva il-feedback baqa' pożittiv qed jaraw li aħna klabb organizzat. Is-sena konna naqab u allura però il-feedback huwa pożittiv alla fine. U dik importanti ħafna mbagħad ovvjament aħna nitkellmu aktar u mbagħad il-qudiem fuq l-sponsors il-ġodda li se jkollna. Juan, l ħaġa grazzi tal-qajt. Rebħa tajba l-bira fuq il-gżira, kommenti tiegħek fuq il-partita tal-bira. Li nemmen li għal-partita tal-bira ħinżilna konfidenti għal-lavorija konna ġej minn żewġ prestazzjonijiet naqa' mhux daqshekk tajbin, telfa kontra l-ħibsu mat tal-Gudja wkoll. Nemmen li ħriġna mentalità pożittiva, ħriġna biex nerpu l-logħba, fimt? U l-iktar ħaġa importanti li rbaħna ġibna 3 punti u ħanibqgħu hemm niġġieldu għall-Lantana li fl-aħħar mill-aħħar nikkwalifikaw għall-Ewropa. Inta dik hija importanti ħafna Juan. Hemm xi ħaġa li nnotajt, sa ovvjament inħalli lilek tirrispondini, hija kultant il-prestazzjonijiet tagħna ivarjaw minn prestazzjoni mhux ħadd insemmi trofi mal-ħibs. Trofi tal-ħibs tlifna 2-1 konna nlaki għax. Anke min kien neutrali aħna forsi konna xi ftit aħjar fil-ground, però dik hija logħba futbol f'dawn l-affarijiet fil-futbol ġraw. Però meta tagħmel pereżempju telfa mal-Gudja u heb xejn u rebħa mal-ħibs 2-1, dawn qed nitkellmu b'wieħed u ieħor kien hemm ġimma differenza u dak li jkun isek tajt x'inhu jiġri f'dat-tip, kultantek u kultantek. Ovvjament intom tħossuha, intom tarawha u mela nqogħdu nippuntaw subajna għax mhux sew u mhux tajjeb nippuntaw subajna, però bejnietkom x'tajdu u toħroġ it-tip ta' prestazzjoni. Wara prestazzjoni hekk kulħadd ikun dawnu għax fl-aħħar mill-aħħar aħna ninżlu hemm biex nippruvaw nerpu kull logħba, nagħtu l-almutana
vera dis-sena kellna naqa' staġun naqa' mhux konsistenti, ups and downs, anka palija personali, kelli żewġ injuries fit-tul, so ma stajtx nkun daqshekk konsistenti. Imma f'matul il-ġimgħa dejjem nipprova nagħtu l-100%, nittrejnjaw sew nkunu preparati għall-logħba. Imma xi kultant kif qed inħarsu lejhom issa l-Furjana u Birkirkara? Qed ħarsu lejhom tipo do or die, fimt, irid ninżlu hemm nerpu żewġ logħbiet li għandna ħalli nassiguraw ruħna li di fis-sajf li ġej nsifru. Dik hija importanti wara assenza ben ta' ħafna u ħafna snin konna lucky darbtej dawn il-żminijiet niftakru trofi ta' ħal-Balzan fejn konna ħansifru però ġara li ġara u bat ovvjament li ġara il-sena l-oħra bl-iskwalifika tal-UEFA. Bernard, ħareġ għandu l-fuqek staġun ekku hekk vera, però xi ħaġa ta' li laqtitni anki intom bħala units, bħala kumitat, bħala klab bqajtu attivi, ma tajtux lura. Huwa importanti, ifhimni, dana l-istruttura tal-klab tkun qedem hekk hija importanti da bħal m'għandek magna importanti tibqa' tħaddimha. Vera l-futbol kif diġà għamilna referenza ħafna jiddependi mir-riżultati tat-tim għaliex finalment il-fulcrum tal-futbol huma r-riżultati, però aħna xogħolna huwa propju dak, propju illi l-istruttura tibqa' għaddejja bl-aħjar mod possibbli. Kif għadlek mhux ġast biss dal-istaġun għamilna numru ta' inizjattivi, però f'dal perjodu diġà bdejna naħsbu għall-istaġun li ġej u diġà għandna ġifieri affarijiet qed niddiskutu fuqhom, eżempju nista' ngħid illi bħallum ġimgħa flimkien mal-kollegi tiegħi fit-tim li għandi tal-Head of Units se niltaqgħu biex insaħħu l-istruttura tal-unit għall-istaġun li ġej, għaliex ovvjament iktar kemm ikollok struttura b'saħħitha iktar ikun hemm iċ-ċans illi twetta inizjattivi. Biex noħorġu daqsxejn mill-futbol, però ħanitkellmu fuq supporter Hamrunis, nifirħu lil Kert Kalleja li fil-weekend rebaħ il-festival tal-kanzonetta Maltija Mużika Kert li huwa supporter Hamrunis, il-ġenituri huma Hamrunisi, il-familja tal-ġenituri huma Hamrunisi, saħansitra l-papa tiegħu Brian ukoll libes il-ger tal-Hamrun. Allura ovvjament il-pjaċir tagħna jkun doppju li kantanti stabiliti wara kollox bħalmu Kert Kalleja rebaħ dan il-festival. Proset Kert u naturalment il-tim kollu tiegħek. Qed jarunu wkoll li hija żgħat fil-fatt kont ħansemmija fl-aħħar fejn il-President Sir Joseph Portelli ukoll iffirma issa bħala President Onorarju tas-Soċjetà Mużikali San Gaetano, maħtur, għandek raġun, maħtur bħala President Onorarju tas-Soċjetà Mużikali San Gaetano. U dak komplituri il-ġibda lill-President u l-enturaġġ tiegħu Marcel, eċetera, qed ftit jkollhom lejn il-Hamrun. Dan kien ħafna paroli li qegħdin nisimgħu nistgħu nserħu ras kulħadd il-bira kont qed nitkellem mal-kap eżekuttiv u jidher il-pjanijiet ukoll għas-sena d-dieħla qegħdin hemm. Ekku, fimni, nista' nikkonferma li minnaħa tagħna aħna kif diġà għatlek propju bħallum ġimgħa għandna laqa biex inkomplu nsaħħu l-istrutturi tal-klabb permezz tal-units u affarijiet oħra. U allura dan kollox jindika illi aħna ħanibqgħu b'mod konsistenti anke naħdmu għall-istaġun li ġej 2023 ħanajdu ekku. Neġondu fuqek, Juan, dal-axħar qed neġondu regolari, il-coach għandu fiduċja fik, naraw tila pożizzjoni ta' wingback, sara kont tila fuq il-left, issa qed tila fuq il-right, dan ġifieri huwa riklam li inti plejer versatila ħafna, ma' Gżira kont tilab aktar avvanzat ukoll, ġifieri hemm turi insomma kemm minn nefa u investa l-flus fik kien jaf x'qed jagħmel Juan. Kif tħoss pożizzjoni ġdida? Pala right back u hekk nħossni konfidenti għax anke kemm ma' Gżira kont nilab fl-aħħar staġun qabel ġejt mal-Hamrun. Kont nilab dik il-pożizzjoni wkoll. Le kif għazzew
nħobb nilab biż-żewġ naħat, jiġifieri fejn jitfani l-coach jiena ħanilab. Jista' anke jitfani midfielder, jiġifieri fej jitfani. Niftakrek fil-bidu ma' Gżira kont tilab avvanzat bil-11. Mela. Anke mal-linja ġifieri. Kif ħassejtek il-bieraħ? Ġej minn dak it-tim, inti għandek ħafna ħabib, fadallek ħafna. Eżatt. Il-coach li għandhom il-Gżira llum kien il-coach tiegħek. Eżatt. Għadek tħoss dik ngħidu hekk l-eċitament sa tilab kontra l-next jew issa dik għaddiet. Issa naqset naqra, imma fis-sens dak kien l-ex-team tiegħi ġifieri jiena meta nilab kontrihom jisni għandi something to prove ġifieri. U nipprova nagħti l-almu tiegħi dejjem, ġifieri mhux għax kontra l-Gżira f'kull logħba, u ninżel hemm ġifieri nagħti l-100% tiegħi. Jissorprenduk il-Gżira l-istaġun, il-pożizzjoni tagħhom u hekk? Kwa tistenni iktar minn għandhom, kwa tistenni nqas? Bħala tim il-Gżira huwa validissimu ħafna li affettwathom naħseb naqa li kellhom ħafna injuries u kienu fit-tul. Jekk minn isser żbar kellhom xi 2 Crusaders, left back u Korea wkoll, Jackson ukoll. Mattulhom mbagħad jinħassu. Eżatt, u kellhom ġifieri ħafna drabi anke niżlu tim ta' minn isser żbar 17 il-plejer fuq il-lista, ġifieri dik taffettwa żgur il-performance tat-tim naħseb. Bene, ta' ġandu l-fuqek, żewġ lebet importanti l-Furjana u bil-Kirkara, sabat ovvjament nistennew il-ħinijiet u d-dati, pero fil-weekend hemm il-Furjana u ta' wara nistgħu ngħidu kważi fajna ma' bil-Kirkara. Ekku, żewġ logħbiet ovvjament kif huwa l-ewwel semma l-espressjoni do or die. Forsi tiddejjaq tajda għaliex titfaf titpreċer fuqha, però hekk hija. Jiġri issa llum is-sitwazzjoni qiegħda li qegħdin it-tielet post aħna punti jindaqs ma' bil-Kirkara, bit-tielet post nassiguraw postna fil-kompetizzjonijiet Ewropej. Tagħmilha faċli għalina iktar kemm inkunu nafu kmieni jekk hux ta' nipparteċipaw jew le. Iktar u aħjar ħalli nkun nistgħu nippreparaw għidana kif taf inti għall-istaġun ikun hemm preparazzjonijiet kbar xi jsiru u allura aħjar milli nqogħdu nistennew il-final ta' trofi x'ħajġri fir-riżultat, nkunu aħna kapaċi bil-ħila tagħna li nassiguraw it-tielet post. Ovvjament, supporters tagħna, speċjalment il-unit ta' supporters club, qed jipprepara bl-aħjar mod possibbli biex ikun hemm support kif kellna l-istaġun kollu b'saħħtu, ħalli nkorreġixxu lill-plejers tagħna u jekk il-Bambini jrid iwasslu għal żewġ rebħiet importanti ma' Florjana u bil-Kirkara. Tajjeb nafu nkunu iċ-ċavetta jekk il-ħibs jirbħux il-kampjonat, jew le, jew kullu ċavetta li nsifru, jew le, daqshekk hija importanti. U ħanrabu kontra tim tajjeb, Bernard. Ġifieri osqajna mal-art ta' narabu kontra tim li fl-opinjoni tiegħi kien hemm mumenti dal-istaġun ma nafx biex miegħi fejn ura l-aħjar futbol. Ekku, 100% ġifieri kemm la jinsabu hemm ħanajdu hekk. Hibernians l-ewwel pożizzjoni, Florjana t-tieni pożizzjoni, bil-forsi kun hemm ċerta konsistenza matul l-istaġun, però again, saħna importanti jinteressana mill-Ħamrun Spartans, żewġ partiti nikkonċentraw bl-aħjar mod possibbli għalihom ħalli waslu għal żewġ rebħiet tant importanti tant qed tistennew. Importanti ħafna. Il-bela kellna wkoll xi ftit nieqsin, kellna lil Sasera u l-Fajsal li ma derux kienu sospiżi, ovvjament jerġgħu jitlu għall-għażla tal-coach u rajna xi ftit tibdil, pereżempju Luke Gambin center forward. Rajna lil Bonk aktar avvanzat mis-soltu. Insomma rajna xi tibdil sa l-versatilità ta' Branko tidher ukoll f'dat tip ta' partiti. Ivekku, kena namlu tibdil bil-fors, press li kena dawk iż-żewġ players neqsin. Nemmen li Gambin naħseb l-ewwel darba li beda jilgħab hemmhekk bħala pożizzjoni ta' striker u nemmen li kellu performance tajba ħafna. L-coach qed jippreparana sew għall-partiti anke għal dawn li ġejjin, jiġifieri ġabdejna nifukaw fuq logħba li jmiss. Imma nemmen li jekk nibqgħu naħdmu b'dal-mod għandna naslu għall-lantana. Dejjem. Xi ħaġa oħra li xtaqt insaqsik Juan il-pożizzjoni tiegħek ma' tim nazzjonali għajtulek issa ġejja kol minn għalija l-Ġunju. Eżatt, issa ġejja xi call-up f'Ġunju eżatt.
Għada maħarġiċ. Għada maħarġiċ, ġviri ma nafx jekk u se nkun mażul jew le. Għax ħabba l-inġeris kien hemm xi partit eżatt. ma jgħatlekx. Ġviri nidu nistennew naraw. U naraw xiġri. Għax hija importanti li konna plejer ieħor fit-tim nazzjonali ma li erbanna għandu ma erbanna Korbol Gullajmer għalkemm huwa plejer tal-Ħamru għalissa dal-istaġun huwa plejer ta' Siena. U fuq dan ixtieq insaqsik il-futur ta' Gullajmer jerġa' jiġi. Matthew Gullajmer huwa plejer tal-Ħamru Spartans. Ġifieri m'għandux kuntratt ma' Siena għas-sena d-dieħla. Ovvjament kien on loan, issa jerġa' jiġi. U jispiċċa fit-tmiem l-istaġun ħaj jispiċċa. Jerġa' jirritorna. Huwa plejer tal-Ħamru Spartans bażikament. U jerġa' jirritorna għall-istaġun li ġej. Plejer li nħass ftit. Iwa, plejer bħal Gulli. Bil-rispett kollu lejn plejers oħrajn. Mhux hekk. Imma plejer bħal Gulli bit-kapaċitajiet tiegħu jgħin il-kull tim ġifieri tħossu żgur. U plejer bħal Gullajmer jagħmel ġid ħafna. U dal-istaġun ma tantx gawdejnieh. Jagħmel l-ewwel parti tal-istaġun injured u mbagħad daħal 4-5 lobiet mbagħad ovvjament ġiet lajta li ħajċċaqlaq u jmur jilgħab fl-Italja, nimmaġna l-aħħar logħba jew tnejn meta kien hawn dik id-diskussjoni żgur li ma tibqax ikkonċentrat 100% kulħadd uman, ġifieri bħala prestazzjonijiet dis-sena ma tantx gawdejnieh. Nisperaw li s-sena d-dieħla insomma ingawduh aktar bħalma gawdejnieh l-istaġun li għadda meta kien wieħed flimkien maħwan u l-kumplament ta' sħabhom mill-protagonisti fir-rebħa tal-kampjonat. 5061636 infakrukom l-aħħar programm jekk kollox jibqa' kif inhu miftiem għajkonna l-President u l-Kap Eżekuttiv magħna ħajkollhom li konna lilhom biss għall-aħħar programm naturalment ikun għadda l-istaġun u nkunu magħhom u nitkellmu daqsxejn aktar fid-dettall u jkun hawn ovvjament il-President u nkunu nistgħu nitkellmu aktar miegħu l-isqin lejn it-tmiem 8-10 ovvjament bil-fors ħajkolli nerġa' ndur fuqek u nistaqsik affarijiet oħra dwar pereżempju kif qed tara il-dħul ta' ċertu press ta' Jannar, pereżempju l-Fedele, l-Steve, daw it-tip ta' players li ġew kif intlaqgħu, kif iħossuhom mal-familja Ħamruniża. Le, nemmen li ma Steve diġà kellek minn mela mhux hekk mela kon fis-sens kont lab miegħu nazzjonal u hekk ħafna lobit. Ma sabak kemm Gżira le jiena xin ġejtu. Eżatt tlaqtien ġejtaw ma' Ħamrun u mar mal-Gżira. Le l-għajnihom with open arms ġifieri l-plejers kollha li ġew naħseb li ħossuhom welcome fit-tim. Kulħadd għamel l-almu biex ilqaħħom u jgħinhom ukoll. Ġifieri nemmen li għax dik tidher ħaġa tal-iskantament għalkemm kultant jisa tidher ċertu biża fikom forsi anke ċertu pressure ma nafx nixtieq lilek tgħidli fuqha, però mbagħad meta isir il-go u niġu minn fuq jew tara jissu dik laqda bejn il-players, tara pereżempju l-Henry jiġri l-ground kollu jifraħ ma' sħabu, ġifieri tidher laqda fit-tim tidher li hemm ċertu chemistry bejnietkom, m'hemm ġlied fil-ground bejn il-players bejnietom u tarhom jinħassu dawn l-affarijiet. Li nara jien ma nafx, però kultant nara li speċjalment ċertu partiti meta niġu minn fuq nara t-tim jisu beżan. Naf li imma tiddejjaq tirrispondini naf, però jimni dam li għandina idea u nara affarijiet dan iġu minn fuq u hemm ir-riżultati jindikawna daw għax hemm riżultati li konna minn fuq tlifna l-lob illi kultant it-tim ħallhom bagħad iġibu dor nerġgħu nippruvaw ma. Eżatt, forsi nemmen il-prestazzjoni ta' qabel ikunu jaffettwaw naħseb forsi ftit mentalment li. Imma hemm pressure li tilbes il-ger tal-Ħamru. Ikun hemm naqa' għax int isek aħna l-players nibsu tal-ger irridu ngħixuh. Jiġifieri għajdinna il-coach Stefan, il-press ukoll, jiġifieri biex tilab għal-Ħamrun tittati kollox. Li għadek kif tgħid inti, nemmen li forsi l-inkonsistenza li kellna matul l-istaġun taffettwa dan
Forsi malli niskurjaw naqgħu biċċa lura biex forsi nżommu riżultat biex nerpu 3 punti. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-futbol u hekk jkollok ups, downs mhux ovvja. Bernard, tikkonsidrah bħala Gert Il ħamru? Ifhem Lewis, aħna li aħna ħamruniżi. Ovvjament nafu il-kultura tal-ħamrun x'inhi, ġifieri nafu kemm aħna passjonali, ġifieri jekk naraw il-marċi li jsiru fil-festa nafu biżejjed ukoll, ġifieri u allura aħna hekk trabbejna l-ħamruniżi fil-festa u fil-futbol. U allura b'mod awtomatiku kif dejna nitkellmu jekk aħna l-iktar qed intellaw supporters fil-ground, ovvjament dik ħadd inħass finalment fuq il-players u li jkunu jridu miġibu ir-riżultat. Però la semmejt is-supporters nixtieq nieħu spunt, Lewis, nieħu spunt biex fost il-preparazzjoni qed issir għal bidu tal-istaġun li ġej, qegħdin naħsbu biex tiġi organizzata l-laqa ġenerali, l-annual general meeting, li bil-probabilità isir f'Ġunju. U allura dika ħatkun hija importanti wkoll għaliex fil-waqt li tkun qed tagħlaq staġun tkun qed tiftaħ staġun ġdid u propju fuq hawn li rid nafas issa għaliex huwa importanti li dan ir-rekord li għamilna dal-istaġun fej fil-membership kif il-koll nafu biżna l-1000 membru mal-Ħamrun Spartans, nixtieq illi għall-istaġun li ġej il-numri li l-ħaqna dal-istaġun mhux tal-li nilħquhom tal-li jinqabżu l-istaġun li ġej. Jiena perswas li l-istaġun li ġej it-tim se jerġa' jkun b'saħħtu, it-tim se jerġa' jkun qiegħed hemmhekk biex jiċċellinġja għall-onuri u allura is-sem tas-supporters għandu jkun dan. Is-sem tas-supporter għandu jkun illi l-ewwel ħaġa li jagħmel f'Ġunju hekk kif nillonċjaw il-kampanja l-ġdida tal-members tal-istaġun li ġej, l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel hija li jidħol membru jerġa' fil-klabb tal-Ħamrun Spartans. Ħanoffru numru ta' packages kif għamilna diġà dal-istaġun u ħanirranġaw ftit fihom ukoll ħalli naħsbu li jkunu iktar ħanajdu hekk ta' attrazzjoni għall-membri u allura dan minnaħa tal-membri għandu jkun l-ewwel għan tal-istaġun li ġej. Illi f'Ġunju hekk kif niftħu din il-kampanja jidħlu mill-ewwel membri fil-klabb ta' Ħamrun Spartans. 1000 membru naħseb niddubita u x'klabb. Iktar minn 1000 Lewis. Iktar minn 1000, forsi l-belt ma nafx, però. Għalina żgur li kien rekord ħanajtek. Naħseb għall-futbol Malti li klabb lokali kollu 1000. Hemmhekk tinduna il-passjoni, l-imħabba, l-supporters għandhom lejn il-kuluri tagħna u dak jagħmel tajjeb anke għalikom li tilagħbu aktar b'interess. Le, għandek raġun. Għax jisena tilabba klab li memħat jew ftit ta' nies differenza meta tilab mal-Ħamrun. Le, mhux hekk. Naħseb dis-sena il-ground dejjem kellna n-nies jissapportjawna u ġieli anke meta konna l-performances mhux daqshekk tajbin xorta jitilgħu il-logħba ta' wara, jiġifieri is-supporters dejjem kienu hemm. Juan, nirringrazzjak tal-li għajt l-istedina tagħna u għattu tinqala benna fl-aħħar kummenti minn għandek. Bażikament, ovvjament inħeġġeġ lis-supporters li apparti dak l-appell li għadni għamil ftit tal-ħinilu illi hekk kif niftħu l-kampanja tal-membership f'Ġunju għall-istaġun li ġej mill-ewwel jagħtu s-sem tagħhom billi jidħlu membri. Ovvjament inħeġġiġhom li għall-aħħar żewġ partiti li huma finals nistgħu ngħidu Floriana l-weekend li ġej u Birger Kar l-weekend ta' wara. Jattendu importanti li jkun hemm is-support ħalli il-players tagħna intuhom l-appoġġ meħtieġ biex jekk il-bambin irid nirbħu dal-partiti u ftit tal-ġimgħa oħra ikonna wkoll l-ewwel partita fil-kompetizzjoni Ewropej. Wara s-sanza ta' ħafna stit. Nistennew naraw, grazzi l-ewwel ovvjament lil Juan Corbolano lil Bernard Paċ li kienu magħna b'din it-tieni parti u grazzi wkoll il-ġurnalista Annette Rowin Camilleri u l-Viċi President Gejtu De Battista li kienu magħna fl-ewwel parti tal-programm. Ovvjament grazzi lil daw kollha illi rawna wkoll fuq il-pjattaforma ta' Facebook, grazzi wkoll għal Steve Kirkop tax-xogħol li għamel biex ikunu tistgħu tarawna wkoll fuq Facebook, però ovvjament grazzi kbira tmur lil Manuel tal-li jipprovdilna l-ispazju kollu biex inkunu nistgħu ntellgħu dan il
program ta' qabel tal-aħħar, issa fadlina l-aħħar wieħed, nisperaw għandej li nalqu bil-kbir, nisperaw hekk il-bambini rid, farilna ġiex lobit importanti ħafna, mbagħad nagħlqu dan l-iskeda ta' programmi billi suppost magħna għandna jkollna lill-President u lill-Kap Eżekuttiv program ta' sija magħhom biex naturalment nitkellmu fuq l-istaġun li jkun ġej u anki daqsxejn fuq dan l-istaġun li jkun dakinhar ġi fit-tmiem tiegħu. Però l-akbar grazzi bħal dejjem tmur għalikom is-semmija il-telespettaturi ta' Facebook kif ukoll is-supporters tagħna talli issegu dan il-programm mid-dinja ħamrun, grazzi tal-li kontu magħna u naturalment niltaqgħu il-graw biex nissapportjaw lit-tim u l-kuluri tagħna nhar is-sibt kontra il-Florjana. Good night.